Għedin fil riżerva ta' s-Simar, riżerva marufa l-iktar għal-passa tal-asafar u kif ukoll l-asafar tal-ilma. Magħna llum Raymond Gallia, ornitologista kif ukoll bird ringer, miegħu se naraw kif isir ir-ringing. L-istudju tal-asafar permezz ta' ċrieket li jitpoġġa fuq l-asafar li jinqabdu ġoxbik speċjali. F'dan il-programm se naraw għalfejn isir ir-ringing u l-metodi li jintużaw għar-ringing. Rej, meta it-tella daw il-misnet, daw marufin pala misnet, mux ek? Daw it-tellaħon kini fil-ħodu għalfej kini fil-ħodu, xini raġun? Kini fil-ħodu għax ġeneralment l-asafar ikunu attivi iktar kmini fil-ħodu, għallura hemm ċans li taqbad iktar kmini fil-ħodu, ma biex bil-forsi jitilaw kmini fil-ħodu, tista' tellaħħom xin trid. Waqt il-passa l-asafar jgħaddu ġifieri. Anytime, ġifieri mhux regola li tallaħħom kmini fil-ħodu. Aw min itella fid-dlam. Tista' tallaħħom flaxi jew toqgħod hawnsa d-dlam. U dawn huma xbik speċjali mhux hekk, daw xbik ħafna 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 nies forsi ma jafux. Huma xbik li jintużaw għar-ringing għall-ornitologisti. Ir-raġuni għalfejn jintużaw dak tip ta' xbik. Dawn huma jgħidulhom misnet għax huma ma jidrux. Għasfur ikun ġej minn din naħa jew minn din in-naħa ma jarajiex billi tkun kontra s-siġar. Allura jaħbad ġo fija, jaqa' ġo pocket, issa nurikom kif u. U nkunu nistgħu neħilsu minar ma jiġrilu xejn, jiġifieri dan għall-għasfur ma jweġġax u mhuma perikli ta' xejn. Huma ħżiena għal min jista' jużhom ħżiena dawn iġbik, jiġifieri. Jekk jintużaw mingħajr esperjenza u responsabbilità jista' jiġrilu ħafna ħsara. U intom ma tħallux qatt ma tħallu l-iġbik dejjem tridu tħallsu lejn iġbik kull kemm. 5 minuti, 10 minuti. Kull 10 minuti kwarta qisu nċekkjaw iġbik jiġifieri. Uġbik ma nħalluhomx lejl jew anattendi diġifieri dejjem ikun hawn xi ħadd. Hemm metodi oħra kif jinqabdu l-asafar mhux hekk din l-iktar dik il-ħaġa komuni f'Malta l-misnet. Ma postijiet oħra f'riservi oħra jintużaw mhux hekk. Jintużaw jgħidulhom heligol entreps illi Malta għadna s'issa qatt m'għamilna. Dawn huma jisom djar tal- Issa dar kbira magħmula b'xibka, issa tkun l-asafar jiffaniljaw u jaqgħu f'post wieħed żgħir fejn il-bniedem ikun jista' jidħol u jaqbad l-asafar minn hemm li. U x'tul ta' misnet jintużaw hawnhekk qed nara kważi kemm? Kważi jew 50 metru? X'hawn? Xi ħaġa hekk kifi. 50 metru ta' xbik. Xi ħaġa. U f'post pas-Simar, qegħdin tista' tgħid fl-aħħar ta' frar bil ta' Marzu, f'post pas-Simar, l-iktar li tkunu qed tirringjaw, x'inhu ma safar tal-passa? Bħalissa fl-aħħar ta' frar nibdew nistennew xi ħaġa tal-passa. Però l-iktar safar li jkunu għadhom hawn fix-xitwa bħal violini tax-xitwa li hawn ħafna minnhom bħalissa. Jiġu ta' xitwa bl-Ingliż ċifċef. Ċifċef. Infatti l-anja tiegħu, ċifċef kważi l-istess da. U daw bħalissa qed nisimgħu forsi mhux qed naqbdu fuq rekord qed nisimgħu jgħidu hawn ħafna minnhom. Bħalissa jkun hawn return passage jgħidulax jerġgħu jiġu. U hija forma ta' spring migration ukoll għax li jkun hawn fil-Mediterran jerġgħu jibdew tilgħin il fuq dawn għasafar iċ-ċifċaf. Issa nurikom forsi naqdu xi wieħed minnhom. Tip ta' għasafar illi ma jinżlux l-Afrika t'isfel, jibqgħu fil-Mediterran, jiġifieri bħalissa jkun qed ġejjin ħafna min-Nord Afrika jerġgħu irid jirritornaw lura lejn Ewropa biex ibejtu. U daw ikunu hawn għax hawnhekk is-Simar hawn ukoll. Aw ukoll konċentrazzjoni ta' ikel għalli. Iva konċentrazzjoni ta' ikel għandhom habitat perfett, jiġifieri siġar qasab ħafna nemu. Huma jiklu insettiżar u għal dal-post bl-ilma. Il-fatt diġà ebdew jgħannu ħafna qed jgħannu ħafna wkoll jiġifieri diġà akkargati biex imorru jbejtu. Il-post fej bejtu da, kemm qiegħed il-bot minn Malta, ġifieri fin-nord tal-Ewropa. Le, fl-Italja jbejtu.
fl-Italja jbejt. U l-mal-Europa kolla kważi, għax huma jridu daqsxejn siġar, jridu foresti u daqsxejn ħajja altitude, mhux altitude għolja ħafna, ġifieri filgħolja ħafna fil-muntanji, imma jridu dak 800 metru għaw Malta daqsxejn m'għandniex il-habitat tagħhom biex ibejt. Okej, ħa naraw jekk naqbdu xi jasafar bat nkunu nista' nirringjaw. Da inqabad ċifċef jidher rej. Iviva, inqabad ċifċef. U jidher li warit, biex jiġri diġà għandu ċurket. U da jaqaf il-misnet mhux hekk? Dan jkun ġej minn hawn, dak tal-każ ġej minn hawn, ħabad hekk u waqaf il-misnet fil-pocket u joqgħod kwietek ma jiġrilu xejn. Issa aħna nużaw sistema ġifieri tkun ittrenjat biex tagħmel dan ix-xogħol biex taqlaq tfur minn ġo misnet. L-ewwel naqlawlu saqa hekk u mbagħad kemm naqlawlu x-xibka bil-mod hekk mingħajr ma jweġġa' ġifieri dan il-mod. Da jidher jisur iżgħar minn dieħor. Fil-fatt dan tiġà ir-ringjat dal-għasfur. Ir-ringjajnieh middejta nkunu nistgħu naraw jista' jkun inqabad fil-bidu tax-xitwa pereżempju. Ikkol koma safar li jerġgħu. Iwa, dik importanti wkoll fir-ringing, ġifieri mhux li jaqbduh barra minn Malta biss. Anka la safa li jinqabdu fil-post hawnhekk inkunu naraw kemm qed idumu hawn, ġifieri jekk jerġgħu xiġu da pereżempju ċifċafs ħafna snin jerġgħu jiġu fl-istess post li jkunu r-ringjat is-sena ta' qabel jew is-sena ta' qabel. Dan iċ-ċurket jidher antiki ġifieri l-għasfur jaf li ilu ftit ir-ringjat mhux każi. Inti ma tkunx taf mill-ewwel ovvjament tiċċekkja. Tiċċekkja mbagħad tiċċekkja mid-dejta ta' qabel u xejn għax inti tant naqbdu jkun hemm numri. Nitfa' ġad il-borża u naħdu fir-ringing station. Charles Gawċi, warden fir-riserva tal-Għadira, tista' tgħid il-manager ukoll tal-Għadira illa kaw 24 sena. Għalfejn ir-ringing hija kwistjoni ta' delizzju. Passatemp? Mistoqsija tajba. Inna u għaj juwa delizzju u passatemp, pero mux għazek biss, u wkoll studju xjentifiku. L-iskop u għalli u għaj jistudja la safar, jistudja il-raġuni fej bejtu, il-raġuni fej għatta u x-xitwa, minn fejn passu, kemm jgħixu, u diversi fatturi oħra, u kollha bl-iskopijiet li jekk il-bnidem irid ikun jista' jgħin fil-konservazzjoni ta' dawn l-għasafar. Jekk inti ma tkunx taf xejn dwarhom ma tistax tagħmel miżuri biex dawn ma jinqerdux, ma inti taf il-life history kollha tagħhom u fejn imorru, fejn ma jmorrux, kemm idumu, fejn jgħaddu, tkun tista' tipproteġihom ħafna ħafna ħjar. Fuq skala aktar internazzjonali, hemm pereżempju ftit ta' snilu Londra kienu se jibnu airport ġdid. U sabu li dan huwa post fejn fix-xitwa ikun hemm tip ta' wiża li tiġi iktar minn Iceland u minn Greenland u kienu se jirdula l-post fejn tqatta' x-xitwa li kien se effettwa ħażin ħafna. U bis-saħħat hekk dan il-proġett ta' miljuni ta' liri. Ta' miljuni ta' liri ġie abolit ġifieri. Rej, wara li taqbad l-asfur fil-xibka, indaħluħ mhux hekk ġo boros tal-ġo boros. Ġo borza. Borza fej jista' jkun nifs. Ċaruta fej jista' jkun nifs. U hawnhekk għandna violin tax-xitwa mhux hekk, bl-Ingliż jiduru ċ-ċifċef. L-Ingliż ċifċef. Dan huwa wieħed mill-iktar għasafar żgħar li jiġu Malta u jkun hawn ħafna minnhom fix-xitwa. Għalfej jidulu violin? Violin għax imħabba l-għanja tiju, dawn la safar għandhom għanja ħelwa,